Wara li ġimgħa ilu ġordnat biex jindika data meta ikun jista' jidher quddiem il-qorti biex jiexed fiżikament, l-espert ewlieni fl-inkjesta tal-istarijiet Jeremy Harbinson baqa' jinsisti li ma jagħmilx dan skont nota li ġiet ippreżentata f'ismu mill-avukat tal-establishment Peter Fenech 3 ijiem ilu. Il-Maġistrat Rachel Montebello li qed tippresjedi fuq kawża li tinkludi lill-eks Prim Ministru Joseph Muscat nhar l-erbgħa ma kienx aċċettat talba biex Harbinson jiexed permezz ta' video conferencing u ta' digrit biex fi żmien jumej l-Irlandiż jiddeċiedi jekk jiexiex fis-seduta li jmiss kedata għat-tlieta ta' din il-ġimgħa jew xi data oħra. Fin-nota ippreżentata Harbinson li kien responsabbli fuq l-esperti l-oħrajn kollha fl-inkjesta tal-Maġistrat Gabriel Lavella baqa' jinsisti li ma jistax jattendi b'mod personali għax il-mara ma tiflaħx waqt li enfasizza li meta jsir kuntatt virtwali għandu jkun hemm esperti oħrajn fl-istess seduta. U dan skontu l-ebda espert mu kapaċi iwieġeb għal dak li fih rapport konklusiv li spiċċa jissu 11 miljun euro anke jekk fl-istess ħin jammetti li kien responsabbli mill-koordinazzjoni tal-investigazzjonijiet li saru. L-espert Irlandiż li fil-qorti wkoll ġie akkużat b'konflitt ta' interess waqt li kien imqabbad fl-inkjesta attwalment qed ixogħli l-kumpanija tiegħu Harbinson Forensics. Rapport fil-ħarġ tal-ħadd tal-Gazzetta It-Torċa għal l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali ma jafx fejn jinstab l-Irlandiż.